Is-sistema tas-saħħa f'Malta mhijiex trasparenti biżżejjed, ir-riżultati huma medjokri u d-drittijiet tal-pazjenti għadhom batuti. Din hija l-konklużjoni li għamel il-kap tal-European Health Consumer Index, Dr. Arne Bjornberg, f'rapport li kien preżentat quddiem il-Parlament Ewropew. F'dan l-indiċi dwar is-servizzi tas-saħħa Malta kienet ikklassifikata fis-26 post fost 34 pajjiż fl-Ewropa. Wara li kienet analizzata s-sitwazzjoni tas-saħħa f'Malta, pajjiżna ingħata 51 punt inqas mill-medja u 236 punt anqas mill-pajjiż bl-aqwa sistema tas-saħħa, l-Olanda. Fost il-pajjiżi li għandhom sistema tas-saħħa aħjar minn pajjiżna hemm pajjiżi li mhux membri tal-Unjoni Ewropea bħal Iżlanda, il-Kroazja u l-Iżvizzera. Fost il-pajjiżi b'sistema tas-saħħa inferjuri għal Malta hemm il-Maċedonja, l-Albanija, ir-Rumanija, il-Bulgarija u s-Serbja. Kull pajjiż kien eżaminat fuq 5 oqsma differenti. Malta kienet wieħed mill-pajjiżi bla riżultat miksub f'dak li għandu x'jaqsam ma' drittijiet tal-pazjenti u informazzjoni. Pajjiżna mar ukoll ħażin f'dak li għandu x'jaqsam ma' ħin ta' stennija bil-waiting list tal-operazzjonijiet ikunu klassifikati fl-ar livelli. Fejn jidħlu mediċini, Malta marret ħażin ukoll u kien hemm nuqqas ta' informazzjoni fl-oqsma tal-aċċessibilità tal-mediċini ġodda u l-mediċini tal-Alzheimer. Fost l-oqsma li Malta marret tajjeb fihom kien hemm l-aċċess għat-terapija tal-kanċer u l-kura fit-tul għall-anzjani.